Fil-waqt li l-Ministru Konrad Mizzi ċaħat li fl-aħħar jiem kien iltaqa' mal-Viċi Prim Ministru Chris Fern u flimkien iddiskutew temi relatati mal-ġlieda għat-tmexxija tal-Partit Laburista, il-Viċi Prim Ministru Chris Fern ma ddejjaq xejn jistqar il-verità. ċoe li iltaqa' ma' Konrad Mizzi waqt ikla bejniethom. Il-Gazzetta l-Mument żvelat li din l-ikla saret fil-jiem li għaddew, propju wara li tħabbar li l-Ministru Konrad Mizzi kien laqqa numru ta' persuni qrib tiegħu biex flimkien jibdew jaħdmu fuq il-kandidatura tiegħu għal post ta' Joseph Muscat li wiegħed li jitlaq sal-aħħar tas-sena. Sorsi informati fih dan il-Partit Laburista qalu li l-Mument li l-Ministru Konrad Mizzi kellu jiġħad li iltaqa' ma' Chris Fern wara li qala ċamata minn Kastilja. Skont is-sorsi fil-Partit Laburista dan seħħ għaliex Konrad Mizzi għamel ta' rasu u ħareġ fil-beraħ kmieni wisq. Issa Fern u Roberta Bela se jkollhom ċans jirribattu l-kandidatura ta' Konrad Mizzi, mentri kieku stenna sawra l-elezzjonijiet ta' Mejju kien jaħsad lil kulħadd, komplew jgħidulna s-sorsi. Jirriżulta li l-pjan ta' Kastilja kien li sal-elezzjonijiet tal-MPs fil-25 ta' Mejju iħallu lil kulħadd jaħseb li Joseph Muscat jippreferi lil Miljam Dalli biex toħodlu postu. Dan sabiex timmassa kemm jista' jkun voti. Iżdissa li Konrad Mizzi fetaħ ħalqu u se jkun hu l-kandidat ta' Kastilja biex jieħu post Joseph Muscat, Miljam Dalli qed tissogra li ma ġġibx l-ammont kbir ta' voti li kellhom f'rashom ta' Kastilja. Is-sors informati fil-Partit Laburista ddiskrivew mal-Mument il-pandemonju li nqalam malli ħarġet l-aħbar li Konrad Mizzi kien se jidħol fil-ġlieda l-post ta' Joseph Muscat. Tantu hekk li Konrad Mizzi kellu jiltaqa' ma' Miljam Dalli li kienet konfuża xi jridu eżattament ta' Kastilja li filli jweduha li se ssir l-ewwel Prim Ministru mara u filli jitfaċċa Konrad Mizzi li hu ferm iżjed qrib ta' Muscat sabiex jokkupa l-istess kariga. Fil-fatt, rapporti oħrajn fil-medja indipendenti jgħidu li Konrad Mizzi iltaqa' wkoll mal-Europarlamentari Laburista Miljam Dalli f'dak li sejjaħ eżerċizzju simili għal dak li kellu mal-Viċi Prim Ministru Fern. Delegati fil-Partit Laburista li jitkellmu regolarment mal-Mument qalu li din il-ġlieda l-post ta' Joseph Muscat diġà rrankat u bdiet tħalli l-effetti ħżiena fuq il-partit.